Inselmilkom. Illum il-ħadd 26 ta' Diċembru infakru lill-familja mqazza ta' Ġesu, Marija u Giuseppi. Nilqakom għall-qudiesa tal-ħadd immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina.
L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Il-ħadd ta' wara l-miliet ifakkarna fil-familja mqazza ta' Ġesu, Marija u Giuseppi. Illum nitolbu ħafna għall-familji kollha tagħna. Għat-tfal li qed jitrabbew fil-familja jew f'ambjenti oħrajn għaż-żgħażagħ tagħna, għal dawk li qegħdin jippreparaw għaż-żwieġ biex jiffurmaw il-familja tagħhom. Fil-bidu ta' din il-quddisa nitolbu maħfra l-Alla b'mod speċjali tad-dnubiet kollha li fihom ma konniex ta' mħabba fil-familji tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirieti ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġlu l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna l-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen.
nitolbu. U Alla int tajtna eżempji mill-isbaħ fil-familja mqazza. Għamel insiru nixbħuha fil-virtujiet tal-ħajja tad-dar u fir-rabta tagħha ta' mħabba. Ħaniġu nitennew għal dejjem fil-ferħ ta' darek fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. Dak iż-żmien Anna tqalet u meta wasal żmienha wildet iben u semmitu Samwel. Għaliex kif qalet hi, tlabtu lil mulej. Elkana bil-familja kollha tagħha joffri sakrifiċċju ta' kull sena lil mulej u jtemm il-wieda tiegħu. Imma Anna ma teletx għaliex qalet li żewġha meta nkun ftamt lit-tifel imbagħad nieħdu biex jidher quddiem il-mulej u jibqa' hemm għal dejjem. U meta fatmitu Anna telet il-bina magħha fid-dar tal-mulej f'Silo. Ħadet magħha gendus u 3 snin qiegħed qiegħ u żaq imbit u marret bit-tfajjel magħha. Hemm qartlu l-gendus resqu t-tifel quddiem Eli u qartlu. Nitolbok Sidi, daqskemm inti ħaj Sidi, jien dik il-mara li kienet wieqfa hawn ħdejk titlob il-mulej għal dan it-tifel kont tlabt u l-mulej tlaqat talba tiegħi u tani li tlabtu. Issa jien se nagħtih lill-mulej il-jum kollha ta' ħajtu u kemm idum ħaj ikun tal-mulej u jqimu lill-mulej hemmhekk. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj il-Alla. Amen.
Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, araw bliema għoża ħabbna l-missier. Nistgħu nsejħu li aħna wlied Alla u hekk aħna tassew. Għalhekk id-dinja ma tarafniex għax ma raftux lilu. Eżis, issa aħna wlied Alla imma x'se nkunu l-qudiem mhuwiex irrivelat lilna. Madankollu nafu li meta jidher hu aħna nkunu bħalu għax narawh kif inhu. Eżis, jekk il-kuxjenza tagħna ma ċċanfarniex, aħna qalbna qawwija quddiem Alla. U kull ma nitolbu naqilgħuh minn għandu għax qegħdin inżommu il-kmandamenti tiegħu u nagħmlu dak li jogħġob lilu. Dan hu l-kmandament tiegħu li nemmnu fl-isem ta' Ibnu Ġesu Kristu u nħobbu lil xulxin kif wissina hu. Min iżomm il-kmandamenti tiegħu jammar f'Alla u Alla fih. Bekk narfu li hu jammar fina bl-Ispirtu li hu tagħna. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Ta' kull sena, il-ġenituri ta' Ġesu kienu jmorru Ġerusalem għal-festa tal-Għid. Meta kellu 12 sena telgħu wkoll skont id-drawwa ta' dik il-festa. Wara li għaddew dawk il-ġranet qabdu triq lura, imma it-tfajjel Ġesu baqa' Ġerusalem bla ma kienu jafu il-ġenituri tiegħu. U ma ħasbuh qiegħed ma' xi wħud li kienu fit-triq magħhom. Iżda meta wara jum mexi fiċċewh fost qrabathom u n-nies li kienu jafuhom ma sabuhx. U għalhekk reġgħu lura Ġerusalem minnu fih. Wara 3 ijiem sabuh fit-tempju bil-qiegħda f'nofs l-għalliema. Jismagħhom u jistaqsihom. U kull min semgħu baqa' mistaġeb bid-den u t-tweġibiet tiegħu.
kif rawħ instamtu. U għammu għaltlu, ibni, dan għaliex għamiltilna hekk. Ara, missierek u jien konna qegħdin infittxuk b'qalbna maqsuma. U għalilhom, u għaliex kontu qegħdin tfittxuni? Ma tafux li jien għandi nkun f'dak li hu ta' missieri? Iżda li ma femuħx. Imbagħad niżel magħhom u reġa' mar Nazzaret u kien jobdihom. U ommu kienet tosf qalba dawn il-ħwejjeġ kollha. U hekk Ġesu baqa' jikber fil-erf, fis-snin u fil-grazzja quddiem Alla u quddiem il-bnedmin. Il-kelma tal-mulej. Għanna espressjoni aħna l-Maltin u l-Awċin. Għamel xi ħaġa tinkiteb. U din hija waħda mill-affarijiet li għamel Ġesu u li jinkitbu għax insibuha fil-Vanġelu ta' San Luqa. Ta' 12 sena mill-lajn tal-ġenituri tiegħu Giuseppi u Marija jagħmel ta' rasu. Il-Vanġelu jgħidilna li Ġesu baqa' Ġerusalem bla ma kienu jafu il-ġenituri tiegħu. Min jaf kemm il-darba minna hekk aħna u nikbru. Namlu xi ħaġa u l-aħħar li jkunu jafu il-ġenituri tagħna. Forsi jkunu jafu l-ħbieb. Forsi jkun jaf xi ħadd li qed isegwina fuq is-social media llum, imma mhux bil-fors ommok u missierek. Ta' 12 sena it-tifel Ludi kien jista' jibda jieħu sehem fil-ħajja tas-sinagoga. Sinagoga kienet il-post fejn jiltaqa' il-poplu Ludi jisma' l-kelma ta' Alla u jitlob. Ġesu kien iħobb imur kull nhar ta' Sibt is-sinagoga. Kien ġej minn familja ta' Marija u Giuseppi li kienu jsegwu wkoll il-liġi tal-mulej. Ta' kull sena jgħidilna l-Vanġelu ta' San Luqa llum il-ġenituri ta' Ġesu kienu jmorru Ġerusalem għal-festa tal-Għid. Kienet familja li kibret taħt id-del tal-liġi u kienet tosserva l-liġi tal-mulej. Nimmaġinawha familja ta' xogħol, familja ta' talb, familja ta' karità, familja li kienet ukoll magħrufa Nazzaret. Għall-eżempju sabiħ tagħha. Wara kollox, x'nistgħu ngħidu meta inti għandek familja magħmula minn Marija, minn Giuseppi u mill-liben tal-Alla magħmul bniedem. Imma anke f'din il-familja ċkejkna u għażiża jasal il-mument tal-kriżi meta l-ġenituri jirrealizzaw li t-tifel għandu x-xewqat tiegħu, għandu l-ħsibijiet tiegħu, għandu l-pjanijiet tiegħu. Ma tistax kif ngħidu aħna bil-Malti tpoġġih ġo bozza jew torbtu xi katina mqar tkun tad-deb u djamanti. Għandu l-ħajja tiegħu.
Papa Franġisku meta tana dokument sabiħ ħafna fuq San Giuseppe, b'qalb ta' missier Patris Corde, jgħidilna li l-kobor tal-paternità ta' San Giuseppe ma kienx paternità fil-laħam għaliex Ġesu twilet minn Marja Verġni bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Giuseppe ma kienx il-missier naturali ta' Ġesu, imma kien dak magħżul biex ikun missieru quddiem il-liġi u quddiem il-poplu u jieħu ħsiebu bil-qawwa u bl-awtorità ta' missier. U l-Papa meta jitkellem fuq l-awtorità ta' Giuseppe fuq Ġesu jgħid ħallih jikber. Ma rabtux xi katina miegħu, ħallih jikber, ħaħsiebu u bata ħafna biex joħsib Ġesu. Il-mulej jgħidilna wkoll li mhux se joqgħod jagħmel miraklu kull darba biex isalvana, il-Papa jgħidilna kif salvaħ lit-tifel il-mulej, il-missier minn Erodi u mill-perikli kollha. Mitħaġġir meta kien għadu fil-ġuf ta' ommu. Afdaħ fidej Giuseppe. Ir-responsabilità tal-ġenituri għalhekk mhix żgħira għaliex il-mulej jieħu ħsiebna mit-tnissil u aħna qegħdin nikbru permezz tal-ġenituri tagħna. Llum fil-festa tal-familja mqazza nitolbu ħafna għall-ġenituri. Hawn min jgħid jiena li tkun ġenitur ma kontx naf xi tfisser ta' kemm titħok rasek abbarti li jiġek il-but ukoll. Għax dak wieħed mill dawk li jweġġu il-but meta jkollok l-ulied. Ma kultant ukoll tweġġa l-qalb. Isimgħu lil Marija xtejglu lil Ġesu. Ibni, għaliex għamiltilna hekk? Ara missierek u jiena konna qegħdin infittxuk b'qalbna maqsuma. Sada fil-familja ta' Nazaret, fil-familja mqazza, qed nagħmlu la festa llum. Imma il-familja mqazza kellha wkoll il-mumenti ta' paċi, ta' ferħ, ma wkoll il-mumenti ta' qsim il-qalb. Liema familja għajduli intom ma jkollix minn dan is-sem. Il-momenti ta' ferħ, imma wkoll il-momenti ta' niket, ta' umiljazzjoni, ta' qsim il-qalb. X'kien għamel Ġesu? Ġesu ta' 12 sena seta' jibda jieħu semu mhux biss jisma'. Immaġina Giuseppe kien jieħdu is-sinagoga ta' Nazaret, joħdu ħlejn irġiel u jieħdu u jista' jisma'. Immissa ta' 12 sena Ġesu jista' jitkellem, jistaqsi, jaqra wkoll xi ħaġa kif tgħallem. U ħa pjaċir li seta' ikun protagonist u jibda jirrealizza li hemm missieru ta' did-dinja, Giuseppe. Imma x'jgħidilhom? Għaliex kontu qegħdin tfittxuni? Ma tafux li għandi jiena wkoll inkun f'dak li hu ta' missieri? Issa dan il-kliem li qal Marja u Giuseppe ma femuhx. Imma Marija baqgħet taħseb fuq dak li qal Ġesu. Mela qiegħed quddiem missieru Giuseppe u jitkellem fuq missier ieħor. Il-missier li l-kelma tiegħu tinqara fit-tempju, fis-sinagoga. Il-missier li d-dar tiegħu huwa kullimkien, imma li t-tempju huwa t-tempju tal-mulej ta' missieru. U jerġa' jiġi Nazaret jobdihom. Vanġelu ta' San Luqa għalkemm jikteb din il-bawxata ta' Ġesu, l-ewwel darba li hemm differenza bejn missier li huwa Giuseppe u missier li hu fis-sema għal Ġesu. Jgħid li kien jobdihom
u kien joqgħod għalihom f'kollox. Baqa' jikber fil-għerf, fis-snin u fil-grazzja. Aħna din hija t-talba żgħażagħ tagħna x'ta' 12 sena iż-żgħażagħ tagħna jagħmlu l-griżma. Uħud minnhom jiġu għall-griżma imma mbagħad biex tarahom il-Knisja jekk tarahom b'nemes kif ngħidu bil-Malti. Anzi Ġesu ta' 12 sena ħabb pjaċir jibqa' fit-tempju. Ta' min naħsbu fuq ħadi, mod speċjali dawk li għamlu l-griżma jew se għamlu l-griżma għax l-istess età ta' 12 sena. Imma hu li issa adolescent kellu din il-grazzja, kellu omm u missier jieħdu ħsiebu baqa' jikber fil-għerf, fis-snin u fil-grazzja. Jiena dis-sena nixtieq nagħmel talba speċjali għall-ġenituri, anke dawk li forsi m'għandhomx ix-xorti id-dar isibu ż-żewġ ġenituri minn għal raġuni jew għal oħra. Imma l-kull min għandu dan ir-rol. Il-missier u l-omm jew l-omm u l-missier li jridu jrabbu l-ulied. It-talba tiegħi din is-sena hija li aħna nagħmlu ħilitna biex iż-żgħażagħ tagħna li għandhom ir-rieda tagħhom Ġesu qabad u għamel li fettillu li ben ta' Alla. Għamel li fettillu. Asqalilhom, asmilhom qalbhom. Imma għandhom ir-rieda tagħhom, iridu jagħmlu l-għażliet tagħhom, ma tistax toqgħod fil-but magħhom. Għalhekk ta' 12 sena il-Knisja issawba fuqhom bit-talb u bit-tqejjid u d-dilka tal-isqof id-don tal-Ispiritu Santu, tal-għaqal, tal-qawwa biex jgħidu iva tajjeb u le għal-ħażin. Ifhmuni min jista' jifhimni. Ma tistax inti tkun miegħu jew magħha il-ħin kollu, imma id-dar mingħajr vjolenza, mingħajr storbju, mingħajr rajjat, trid iddarrihom li r-rieda tagħhom tinġibet għat-tajjeb għax hemm wisq affarijiet hemm barra jekk mhux fid-dar ukoll li jiġbdu għall-ħażin. Hemm wisq affarijiet. Il-ġenituri ma jistgħux ikunu magħhom inkollu liedhom la l-iskola, la fid-partijiet tad-divertiment imkien. U llum dak li konna ngħidulu ħażin ngħidulu tajjeb u inti minflok qasrija tal-galletti jista' jkollok qsarji oħrajn bil-liġi wkoll u tpejjibhom jekk trid. U se tgħidlu meta jalaq 18 sena da? Inti trid tkun tippretendix li inti trid tkun li l-uridek tal-limhom jażlu t-tajjeb. Tgħidli kultant igerfxuha, mhux kulħadd igerfixha. It-talba tagħna tkun li ma jgerfxuhiex b'mod li jagħmlu ħsara lil moħħhom u lil ġisimhom u li d-dar ma jġibux trakk inkwiet. Dik il-kelma li qed nirrepetu l-isfijiet. Niżergħu ir-rieħ u naħsdu ir-riefnu. Ifhmuna. Ifhmuna. U ħafna drabi nġibuha bidejna din ħaġa. U għalhekk nitolbu ħafna l-interċessjoni tal-familja mqazza llum, ta' Marija, ta' Giuseppi, ta' Ġesu. Biex jiddefendu huma jkunu li jiddefendu lill-ulied tagħna, żgħażagħ tagħna, il-familji tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru.
imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħalġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-salbna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li jum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti. U fi knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew nduru lejn dak li ma stmerx jitwielet bħala iben ta' familja tal-bnedmin biex hekk jifdi l-bnedmin kollha u bil-ħerqa nresqulu it-talbiet tagħna. Nippreżentawlek il-Knisja Mqazza, il-familja tiegħek fid-dinja, biex fija l-bnedmin kollha jippreżentaw l-imħabba tiegħek għal-jum li waslitek biex issir wieħed minna. Nitolbu. Nippreżentawlek il-familji kollha tad-dinja biex minkejja it-taqlib kollu fihom tammar l-istess imħabba u serenità li kien hemm fid-dar ċkejkna ta' Nażaret. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nippreżentawlek il-ġenituri kollha biex bħal Marija u Giuseppi jakkumpanjaw lil uliedhom huma u jiskopru u jgħixu il-missjoni tagħhom fil-ħajja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nippreżentawlek din il-familja li inti ritta tinġabar madwar altarek biex tkun post ta' kien għal kull min iħossu mitluf jew waħdu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Ġesu ixħed ħarsa taħnina fuq il-familji kollha u fl-imkien ma' ommok Marija u ma' Giuseppi għammar f'nofshom. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. We're not to see Bethlehem,
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilħanmu lej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifkir u l-glorja ta' ismu. Għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Se nofrulek mulej is-sagrifiċċju tal-paċi tagħna miegħek. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk li għat-talb tal-Verġni Omm Alla u ta' San Giusepp twettaq il-familji tagħna fil-grazzja tiegħek u sliem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Bih illum iddaq qudiemna l-emil tal-għaġeb tal-fidwa tagħna. Għax meta l-verb tiegħek sar bniedem bħalna, in-natura dgħajfa tagħna kisbet ġieħ għal dejjem. U bis-saħħa tal-għaqda tiegħu magħna seħibna miegħu fl-istess ħajja bla tmiem. Għalhekk nissieħbu maqtejja tal-anġli u b'fer kbir infaħruk u ntennulek. Għaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien senata biex minn rajħibati ħal-ħobs, ratti l-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kullu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodulek ħajra xorġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha.
Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħolli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Stifnu u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna urina nagħmlu liben ta' Alla, Ġesu, għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu li nagħtihak il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun ifejja.
talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Missier l-aktar ħanin inti tajjixna bis-sagramenti tas-sema. Għamel li nimxu dejjem fuq l-eżempji tal-familja mqazza biex wara t-taħbit ta' din id-dinja nissieħbu magħha fil-ġenna bi Kristu Sidna. Kif nafu illum l-għada tal-miliet huwa wkoll jum l-istrina nappella lil kull min jista' biex inkunu ġenerużi mal-Community Chest Fund li tajn din l-istituzzjoni tal-President tar-Repubblika u tas-Sinjura Vella lil tant nies nappella bil-qalb biex inkunu ġenerużi. Il-mulej ma'kom.
Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-Quddisa tal-Ħadd min nixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta biex b'mod speċjali matul dawn il-jiem ta' festi tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Il-Knisja tkompli tappella wkoll biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa bl-użu tal-maskra, il-ħasil tal-idejn u anke d-distanza soċjali. Aħna nkunu magħkom għada filgħodu fid-9:30 bil-Quddisa ta' kuljum. Flimkien inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għall-persuni kollha fil-bżonn. Il-kumplament tal-Ħadd it-Tajjeb.